Il-mexxej Laburista Robert Abela konferma li l-gvern tiegħu mhux se jagħti lura l-flus li ilu għal dawn l-aħħar snin jisraq lil poplu mill-income tax, fatt li ġie konfermat mill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana f'intervista mal-Lovin Malta. Fil-fatt aktar kmieni dan ix-xahar Caruana ddikjara li mill-2016 l-hawn il-poplu spiċċa jħallas sa 500 euro żejda f'taxxa, jiġifieri sa 100 euro żejda fis-sena. Dan ifisser li f'5 snin koppja ħalset sa 1000 euro żejda f'taxxa. Iżda minkejja l-ammissjoni ta' Clyde Caruana nnifsu, il-mexxej Laburista qed jibqa' jgħid li din l-informazzjoni kienet gidba ffabbrikata. Li kien hemm xi serq fuq l-income tax hija spin u invenzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Fid-dawl ta' dan u mistoqsi diversi drabi mill-ġurnalisti, Abela kompla jirrepeti l-istess informazzjoni żbaljata fil-waqt li naqas milli jserraħ ras il-poplu li se jkun qed jirritorna l-flus lura lil poplu jekk ikun elett fil-gvern ix-xahar id-dieħel. Dan is-ser kontinwu mhux l-ewwel każ ta' gvern Laburista fl-aħħar snin, hekk kif ilu u għadu qed jisraq 100 euro mill-kontijiet tad-dawl. Mistoqsi dwar dan, il-mexxej Laburista qal li s-sistema għadha qed tiġi riveduta, l-istess kif kien qal il-predeċessur tiegħu kważi 3 snin ilu. Fil-waqt li rrepeta li Labor se jagħti biss refund tal-aħħar sena. Kun hemm ċertu anomalija f'ċertu settur, dik l-anomalija issa l-arms kważi konkludew l-analisi tagħhom u għas-sena d-dieħla għandna soluzzjoni f'dan ir-rigward ukoll. Aħna għadna wkoll imma illi dik is-sistema tal-billing qegħdin nirreveduha u l-bidliet li se jkunu qegħdin isiru fiha se jkollhom effett retroattiv għall-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena. Għal-kontrarju, l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech diġà kommetta ruħu li jara li gvern ġdid immexxi minnu jagħti lura aktar minn 50 miljun euro li l-poplu nsteraq sissa mill-kontijiet. Sa dan it-tant il-mexxej Laburista għażel li ma jikkundannax lil Ministru Clyde Caruana għall-attakk li kien għamel fuq in-negozji meta sejħilhom komunisti. Dan il-gvern jirreferi għan negozjanti. Kull min f'dan il-pajjiż sapruħu arku bteħ ġiet l-plajnuna. Ma jistax fi żmien il-bżonn inkunu kollha komunisti. U mistoqsi mill-ġurnalisti, il-mexxej Laburista nqabad li qed jispara wedid flajru biex jipprova jiġbor il-voti tan-nies. Dan kif ammetta li qed jippreżenta wedid li sissa għadu ma ddiskutix jew li għadu ma rax kif se jwettaq bħal dawk tal-parkeġġi taħt l-art. Il-kwistjoni tal-car parks, jekk u mhux se jkunu b'xejn, jekk u mhux se jkunu biħlas. Naturalment dik hija xi ħaġa li wieħed għad irid jiddiskuti dwarha. Minnaħa l-oħra anqas minn 5 ġimgħat qabel mal-poplu jażel il-gvern ġdid tal-pajjiżna, il-mexxej Laburista ma aċċettax id-diversi stediniet li sarulu mill-ġurnalisti biex jipparteċipa f'dibattitu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Dan fil-waqt li jidher aktar kondu iwieġeb lil ġurnalisti skont it-tweġibiet miktubin li jippreparawlu u mingħajr ma jħallihom jerġgħu jistaqsu.